tkun ħasra li dak li jiskopru jibqa' fuq l-ixkafef tal-librerija insomma. Illum ġejna sal-Università ta' Malta biex niltaqgħu ma' Michael Spanjol, professur fid-Dipartiment tal-Malti li ser ikellimna dwar Riċerkaturi, rivista tal-istess dipartiment b'artikli msejsa fuq għażla ta' teżijiet tal-Baċellerat Unuri fil-Malti. Din ir-rivista toħroġ kull sena bl-għan ewlieni tagħha li r-riċerka li tkun saret f'dawn it-teżijiet ma tibqax fuq l-ixkaffa, imma tinfetaħ għall-udjenza usa. Jgħidilna aktar Michael Spanjol. L-istudenti li għamlu l-baċellerat fil-Malti fl-aħħar tal-kors, fl-aħħar tat-tielet sena jiktbu teżi, ktieb żgħir li fih jidħlu fil-fond fuq suġġett partikolari. U jkun hemm minn dawn it-teżijiet li huma tajbin ħafna. U d-Dipartiment tal-Malti fl-2019 kien iddeċida li jibda jagħmel għażla minnhom jażel uħud minnhom 4, 5, 6 skont il-furnata skont kemm ikun hemm studenti f'dik is-sena partikolari u jiġborhom f'artikli qosra f'din ir-rivista li semmejnija Riċerkaturi. Għax hekk għandna riċerkaturi żgħar li jkunu għadhom qegħdin jiżviluppaw, imma anke għandna logħba bil-kelma ir-riċerkaturi. Sewa din ir-riċerkaturi li dawn iż-żgħażagħ għax ħafna minnhom hekk ikunu imissu ma' suġġett partikolari u tkun ħasra li dak li jiskopru jibqa' fuq l-ixkafef tal-librerija insomma. Allura nippruvaw nagħmluh f'artiklu qasir li jkun aċċessibbli u fl-istess ħin ikunu kollu din irrawmu il-vokabularju tekniku bil-Malti għal ħafna drabi suġġett għandhom x'jaqsmu mal-lingwistika u mal-letteratura tal-Malti. Fost it-temi li nsibu għandna suġġett li għandhom x'jaqsmu mal-grammatika sew mal-istudju tal-lingwa. U affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-letteratura mifhuma f'sens wiesa' ħafna. Jiġifieri hawn studji dwar il-lirika tal-Brikkuni pereżempju, hawn studji dwar il-ħaġa moħġaġa, sew il-letteratura li nintal meta nkunu tfal jew dwar it-taqbil ta' tfal appuntu. F'dan is-sens jiġifieri hawnhekk m'hawnx biss studji f'sens dejjaq ħafna tas-suġġett imma li ħafna min-nies la darba nitkellmu dwar il-lingwa jistgħu jiggranfaw ma' xi aspetti jew ieħor ta' dawn l-artikli. Il-rivista titqassam b'xejn sewwejja maħruġa mid-Dipartiment tal-Malti u qiegħda wkoll online fis-sit malti.mt. Dak li jkun jidħol malti.mt jikteb riċerkaturi u hemm l-artikli kollha ta' kull sena, inkluż editorjali konna f'kull ħarġa.